Huma bosta dawk li qed jażlu li minflok jużaw il-pass biex jivvjaġġaw distanzi qosra qed jirkbu fuq l-e-kick scooter u jħallu lilu iwassalhom mingħajr taħbit. Madankollu għajla huma dawk li jafu li marbut ma' sewqan ta' dan l-iskuter żgħir pajjiżna għandu leġiżlazzjoni sħiħa ta' regolamenti. Tkellimna mal-uffiċjal ta' Transport Malta Pier Montebello li spjega kif biex wieħed isuq dan it-tip ta' scooter irid ikun aċċertat li s-sewwieq jaf ir-regoli tas-sewqan. Biex wieħed juża e-kick scooter, irid ikollu l-liċenzja jew tal-karozza u l-mutur, jew il-B, jew il-bqija dik li tissejjaħ l-AM license. L-AM license tista' wieħed jagħmilha meta jkollu 16-il sena u jrid jagħmel ukoll test tat-teorija. U spjega wkoll kif kull scooter irid ikun irreġistrat ma' Transport Malta bl-ebda mutur irreġistrat ma jista' jkun jaqbes il-veloċità ta' 20 km fis-siegħa. Aħna meta nirreġistrawh intuħ ukoll l-ekwivalenti tan-number plate li din teħel mal-parti vertikali tal-handle u jrid ikun ukoll inxurjat. Montebello spjega kif filwaqt li huwa permissibbli skont il-liġi li wieħed jipparkja l-iskuter tiegħu fuq il-bankina dan irid isir mingħajr ma jinħoloq ostaklu. Parking jista' jsir anke fuq bankini pereżempju, imma ma jistax isir b'tali mod li qed itellef il-min juża l-bankini. Parking jista' jsir ukoll fit-triq b'mod perpendikular mal-bankina. Ovvjament ma rridux nieħdu spazju ta' parkeġġ ta' vetturi oħrajn bħal karozzi jew muturi.